Meta aħna nintilfu, Ġesu jiġi ifittixna. Għalhekk għalinna l-istorja tan-naġa l-mitlufa. Ir-raj li kellu mit-tnaġa ħareġ ferħan bin-naġiet tiegħu. Kien iħobb lin-naġiet kollha u kien jafhom waħda waħda. Kien jitlob biex ikollu il-paċenzja u s-saħħa ħalli jkun jista' jieħu ħsieb in-naġ. Il-kelb tiegħu kien jgħinu ħafna biex in-naġ jibqgħu flimkien. Meta jidlam kien imur jorqod mistrieħ li n-naġ daħlu fil-kmamar tagħhom. Imma darba meta filgħaxija beda jgħodd in-naġ, sab li kien hemm 99 naġa nieqsa. Dam ħafna jfittixha sakemm fl-aħħar saba' kienet qed tiekol il-ħaxix taħt siġra. Ir-raj refa' n-naġa fuq spallejh għax qalbu kienet mimlija bil-ferħ. In-naġiet l-oħra ferħu wkoll meta raw li reġgħet ġiet. Ir-raj daħħal lin-naġa fil-kmamar man-naġ l-oħra. U għalkemm kien għajjien, rid jifraħ mal-ħbieb tiegħu talli sab in-naġa li kienet intilfitlu. Il-ħbieb tar-raj kienu jafu kemm kien inkwieta meta ntilfitlu n-naġa. Kif saru jafu li saba, ferħu ħafna miegħu. Ir-raj u l-ħbieb tiegħu għamlu festa flimkien. Ġesu għalinna li meta nsiru ħbieb tiegħu mill-ġdid ikun hemm festa kbira fil-ġenna.